nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. U bżonnatek kuljum matina llum. Frinna nubietna palma naffru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna lik amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna lik amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna lik amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna lik amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Glorja tagħna amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħomżanat kuljum matina llum affrinna nubietna palma naffru minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Slima tagħna lik amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Slima amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija Slima tal-mewt lik tagħna Marija amen. bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt Glorja tagħna amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw
Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li intu bismew wieġed qaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna nubietna palma naffru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta nagħmel. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta nagħmel. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta nagħmel. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta nagħmel. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta nagħmel. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti bismew wieġed, għaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna nubietna palma naffru minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewta. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-Għid.
missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Għobżinata kull-jum matina l-lum, għafrinna n-nubietna palma naffru minn uħati għalina, l-daħannix fit-tġrib, iżda ħlisna mid-den. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnieru, aħna nikpunolfu f'dan għal-wiet ta' dmu. Għamela avukata tagħna, dawallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Orina wardana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom malla. Xkun jisoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżina kull-jum matina l-lum mafrinna n-nubietna palma naffru minn uħati għalina, la ddaħannix fit-tġrib iżda ħlisna mid-din. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma tlapalina mitimbin, issa fissija tal-mewt. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem amen. jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu l-qattal. missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. om ta' Kristu, Itlob għalina. om il-Knisja, Itlob għalina. om tal-ħnina, Itlob għalina. om tal-grazzja ta' Alla, Għalina. om it-tama, Itlob għalina. om li zjed safja, Itlob għalina. om li zjed nadifa, Itlob għalina. om muxebba, Itlob għalina. om bla teba, Itlob għalina. om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. om tal-aġeb, Itlob għalina. om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-Qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' Itlob David, għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti,
Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Tlob għalina għaddisom malla, Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Veġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarru malla li nkunu mejjuni mit-talb tagħha bl-istess Kristu sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna e tolbu l-Alla għalina.